Kull wieħed u waħda minna għandu dritt universali li jiekol. Madankollu mhux kulħadd għandu x-xorti li jgawdi wieħed mill-akbar pjaċiri tal-ħajja. Sabiex ħadd ma jaqalura fl-Ewropa fosthom anki f'Malta hawn banek tal-ikel. Bank tal-ikel huwa maħsub biex l-ikel żejjed ma jinħelix u fl-istess waqt jgħaddi għand min huwa l-aktar fil-bżonn. F'pajjiżna hawn il-Malta Food Bank Foundation li huwa l-ewwel bank ta' din ix-xorta u li fil-futur qrib se jkun stabbilit fil-Ħamrun. Dwar kif jaħdem il-Bank tal-Ikel li jifforma parti mill-Federazzjoni Ewropea tal-Bank tal-Ikel magħruf bħala l-FEBA, tkellimna ma' Irene Xkembri li hija chairperson ta' din il-fondazzjoni f'Malta. Aħna l-ikel li jinġabar minn għandna imur għand l-NGOs. L-NGOs li jaħdmu ma' nies li huma fil-bżonn. Issa, meta ngħidu jaħdmu ma' nies li huma fil-bżonn, ma jfissirx li direttament huma fil-bżonn ta' ikel, imma l-ikel huwa ħaġa essenzjali dejjem meta jmorru għand l-NGOs jirċievu servizzi differenti. Ma' One News, is-Sinjura Xkembri saħqet dwar il-fatt li l-ikel huwa tassew bżonn ta' kuljum u li mhuwiex tajjeb illi wieħed jaħli. Wasalna f'tmiem tal-festi tal-miliet. L-ikel ta' dawn in-nies huma dejjem bżonn już. Mhux biss ġo dawn il-ġranet, imma f'dawn il-ġranet ikun hemm dak li ngħidulu ħela ta' ikel. Issa, u għan prinċipali ta' dan il-food bank speċifiku huwa li jsalva dak l-ikel li jkun se jinħela. Jista' jkunu diversi raġunijiet li jista' jkun jinħela. Per eżempju, waħda minnhom kienet ta' per eżempju hampers li jitqasmu ħafna, jinxtraw jitqasmu ħafna jingħatu bħala rigali lil individwi. Issa sew kienu individwi waħedhom jew fil-familja imma jirċievu n-numru ta' u xi kultant isibu problema se jaqbdu jagħmlu bih dal-ikel. Minkejja li dan il-bank tal-ikel jaħdem id fit ma' 15 laqda mhux governattiva sabiex jiġi mqassam l-ikel u jkunu mejjuna n-nies, is-Sinjura Xkembri saħqet dwar il-fatt li tqassim isir bl-aktar mod diskret. Qed jiġu mogħtija l-ikel li dawn jistgħu jgħaddu mod diskret, ħanajdu hekk, ma hemm l-ebda queues għal dan l-ikel u qed jiġu mogħti lilhom għax huwa dritt tagħhom li huwa dritt ta' kuljum u mhux fil-ġranet ta' festi biss, allura l-ikel jibqa' jinġabar matul is-sena kollha u jitgħadda lilhom kif qed ngħidu b'dinjità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.